Fit-tweġiba tiegħu għad-diskors tal-budget il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat ħabbar illi l-ewwel deċiżjoni tiegħu fil-Gvern tkun dik li jreġġa' lura id-deċiżjoni ta' żieda tal-500 euro b'konsegwenza li l-pagi tal-Prim Ministru, Ministri u s-Segretarji Parlamentari jerġgħu lura għal kif kienu fil-bidu ta' din il-leġislatura. Gvern ġdid imbagħad jikkummissjoni lill-Ombudsman, lill-Awditur Ġenerali u lill-Kummissarju Elettorali Ewlieni biex joħorġu b'livelli ta' renumerazzjoni fost oħrajn tal-President, tal-Prim Ministru, tal-Kap tal-Oppożizzjoni, tal-Ministri, Segretarji Parlamentari u Membri Parlamentari li jidħol fis-seħħ biss meta l-qagħda finanzjarja u ekonomika tal-pajjiż tkun tippermetti. Il-Kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar il-proposti ta' gvern ġdid immexxi minnu fil-qasam tal-enerġija. Ikun hemm persuna waħda politikament responsabbli minn dan il-qasam. Gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl b'mod realistiku u sostenibbli. Jibdel ukoll l-operat tal-Power Station ta' Delimara għal gass. L-ewwel pass ikun li dan jinqaleb għal gas oil. Jinżamm l-investiment fl-interconnector waqt li semma l-possibilità li pajjiżna jkollu teknoloġiji ġodda li jwasslu għal traħħis fil-kontijiet. Fil-qasam tal-pensjonijiet, gvern ġdid ma jollix li tagħta l-irtrar waqt li jinċentiva dħul ta' third pillar pensions li jkunu biss għażla u mhux bżonn u jikkoreġi anomaliji bħal dawk tas-servizzi u tal-korpi. Gvern ġdid jagħti drittijiet lil koppji mhux miżżewġa illi jgħixu flimkien, idaħħal unjoni ċivili għal koppji tal-istess sess u jdaħħal ukoll liġi tal-IVF. Fl-istess ħin iżdied Joseph Muscat, jekk il-gvern ma jżidux, se jkun gvern ġdid illi jżid il-maternity leave u fl-istess ħin itejjeb il-kunċett ta' parental leave għal missirijiet. Dwar il-waiting list, gvern ġdid idaħħal set ta' drittijiet tal-pazjenti biex kulħadd ikun jaf x'għandu jistenna u x'inhuma d-drittijiet tiegħu meta jiġi biex jinqeda fis-sistema pubblika. Fl-edukazzjoni żied Joseph Muscat, gvern ġdid ikollu l-għan ewlieni li jnaqqas l-ammont ta' tfal li jitilqu mill-iskola kif jalqu 16-il sena. Jagħti priorità lill-iżvilupp tal-kampus il-ġdid fl-Emcast, jisaħħaħ is-sistema tal-istipendji u waqt li jibqa' jappoġġja bi sħiħ lill-Università ta' Malta jinċentiva l-ħolqien tat-tieni università. Dwar is-self-employed, gvern ġdid fost oħrajn inaqqas ir-rati ta' imax fuq l-arretrat tal-VAT għal livelli realistiċi. Joseph Muscat qal li gvern ġdid juri lill-industrija illi posta għadu f'pajjiżna u jara li kull post tax-xogħol illi jista' jinħoloq isib l-appoġġ kollu neċessarju. Gvern ġdid jitratta l-investituri Maltin u Ewropej żgħar u kbar bħala investituri tal-ewwel klassi daqs il-barranin. it-turizmu jkun ikkunsidrat bħala waħda mis-saħħiet il-kbar ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. L-Malta tkun fiċ-ċentru tal-politika tat-turizmu għaliex din għandha futur jekk tħares lejn il-vantaġġi l-ġodda tal-pożizzjoni strateġika ta' pajjiżna. Gvern ġdid saħaq Joseph Muscat ma jagħtix kuntratti lil kumpaniji illi ma jirrispettawx id-drittijiet tal-ħaddiema. Jagħti dritt ta' sħubija fi trade union lill membri kollha tal-korpi dixxiplinati mingħajr id-dritt ta' strajk u jagħti post fuq l-MCSD lil Forum Unions Maltin u lill-Kammar tal-Kummerċ Awċija. Dwar Għawdex, gvern ġdid jkollu priorità ċara, xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Gvern ġdid jerġa' jagħti l-importanza mistħoqqa lill-bidja u l-istajt. Jaraw wkoll fost l-oħrajn illi l-liġijiet li l-qrati ddeċidew li jmorru kontra il-Kostituzzjoni u kontra d-drittijiet tal-bniedem jiġu emendati. Gvern ġdid jinaqqas il-pis fuq minnu biża li joħloq ix-xogħol u jżidu fuq min ħammiġ l-ambjent. Din tkun bidla gradwali u ssir b'diskussjoni. Joseph Muscat saħaq ukoll li l-gvern ġdid ma jħallix lil dak tal-wardens jibqa' jkun rekit sussidjat miċ-ċittadini. Il-kap tal-oppożizzjoni Joseph Muscat tenna mill-ġdid il-weda tiegħu li mill-gvern irraħħas il-kontijiet tad-dawl. Il-kap tal-oppożizzjoni Joseph Muscat qal li għall-familji ħaddiema pensjonanti, middle class, studenti u self-employed l-ogħla kontijiet tad-dawl ta' kull żmien huma miżura ta' awsterità. Gvern Laburista qal Joseph Muscat se jnaqqas il-kontijiet tad-dawl b'mod realistiku u sostenibbli. Dan se jsir billi jaqleb il-power station minn waħda li tuża l-heavy fuel oil għal waħda li taħdem bil-gas li huwa aktar nadif u aħjar għas-saħħa. Il-kap tal-oppożizzjoni elenka sensiela sħiħa u għediet li saru fil-budget ta' sena ilu u li iżda baqa' ma sar xejn dwarhom. Joseph Muscat fakkar kif l-Unjoni Ewropea qalet li l-Prim Ministru jagħmel ħafna pjani iżda mbagħad ma jwettax. Żied li wieħed jista' jara dan meta janalizza l-budget ippreżentat is-sena li għaddiet. Fost l-oħrajn wieħed Micro Business Park 39 fabrika f'Għawdex u li jirranġa l-Industrial Estate tax-Xewkija.
Minna l-oħra kien imwiet proġett ta' kważi 18 miljun euro fuq il-Forti Sant'Irmu, iżda ntefqu 50,000 euro. U kien imwiet ċentru nazzjonali għax-xjenza interattiva li b'kollox se jiswa 22 miljun iżda intefqu biss 500,000 euro. Iċ-chairman tal-GoZo Channel Joseph Grech irriżenja mill-kariga tiegħu. Ir-riżenja tħabbret fid-dawl ta' rapporti dwar kif iċ-chairman ordna vapur li kien telaq lejn Malta biex idur lura lejn il-port tal-Imġar u jitlgħu fuq il-vapur. Fl-ittra tar-riżenja Joseph Grech fissel l-esperjenza tiegħu fil-GoZo Channel u l-ħidma tiegħu ma' Tonio Fenek bħala pożittiva ħafna. Skuża ruħu tas-sitwazzjoni imbarazzanti li se taħoloq bl-inċident tiegħu.